L-Uffiċċju għall-Irkupru tal-Assi f'Malta ddejb tissieħu ħidma intensiva sabiex jiġġieled bl-aktar mod għaqli il-kriminalità organizzata ġewwa pajjiżna. B'investiment ta' madwar 2 miljun u nofs euro fix-xhur li ġejjin se jibda jinbena kumpless f'Ħalfar li se jservi ta' bażi fejn fih jinġabru l-assi friżati mill-qorti. Ma dal-istazzjon id-direttur tal-Uffiċċju għall-Irkupru tal-Assi Brian Farrugia spjega li apparti din il-binja dal-uffiċċju se jżid ukoll ir-riżorsi umani fosthom uffiċjali li se jgħinu f'din il-ġlieda. Issa l-Asset Recovery Bureau magħruf aktar ukoll bħala l-Uffiċċju għall-Irkupru tal-Assi jinsab ħidma intensiva biex jinkabru kemm l-istaff tagħna li jkun speċjalizzat fl-identifikazzjoni u l-intraċċar tal-assi li jafu jkunu direttament jew indirettament joriġinaw minn dak li nsejħu aħna process of crime. Alright, imbagħad qed naħdmu wkoll bħalissa biex nibnu wkoll binja ġewwa Ħalfar fejn kunu nistgħu naħsnu bl-aktar mod għaqli dawn l-assi li jiġu konfiskati. Is-Sur Farrugia spjega li fost l-oħrajn f'din il-binja se jinġabru assi friżati jew konfiskati minn kriminalità organizzata bħal vetturi, xogħlijiet tal-arti u ġojellerija. Din il-binja sertejn biex dawn l-oġġetti jżommu l-valur tagħhom sabiex imbagħad jekk dawn jiġu konfiskati jibbenefikaw minnhom ċittadini Maltin u Awċin. Kull tip ta' ass li jinqabad, alright, eżempju jekk qed nieħdu karozza tittekilja mod, fis-sens ħajkollha l-faċilità biex karozza iżomma fl-aħjar kundizzjoni possibbli għal numru ta' żmien, ħajkonna wkoll pereżempju dak li ngħidulhom works of art, pitturi affarijiet hekk li daw jirrikjedu temperatura kostanti ġo sezzjoni għalihom apposta. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis spjega kif dan il-pass il quddiem se jkompli jsaħħaħ il-ħidma tal-Gvern Malti fil-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata, xi ħaġa li hija wkoll konformi mar-rapport tal-Manival. Għandna l-Asset Recovery Bureau li waqqaf Gvern Laburista fl-2015. Dan se nkomplu nsaħħuh mhux bil-paroli bil-fatti. 25% iktar riżorsi umani, warehousing fejn jitqiegħdu oġġetti ta' valur fi proġett ġewwa Ħalfar bi 2.4 miljuni. Proċeduri ċivili kif issir il-konfiska li hemm il-proċeduri kriminali. Sezzjoni tal-qorti għall-irkupru tal-assi li hija speċjali.